Qed jivvutaw illum l-ewwel grupp ta' votanti fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Sal-10 tal-lejla se jivvutaw l-aktar minn 10,100 votant li ddikjaraw mal-Kummissjoni Elettorali li mhux se jkunu jistgħu jivvutaw nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju minħabba li se jkunu mseffrin jew jafu li se jkunu rikoverati fi sptar. Illum ivvutaw ukoll l-anzjani fl-akbar residenza l-anzjani San Vincenz de Paul u f'34 dar oħra residenzjali tal-anzjani f'Malta u Għawdex. Ivvutaw ukoll ir-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li huma eleġibbli li jivvutaw li xeħtu il-vot tagħhom fl-istess faċilità. Xeħtu il-vot tagħhom illum ukoll il-11 il-membru tal-Kummissjoni Elettorali u l-assistenti kummissjonarji elettorali involuti fit-tieni votazzjoni bikrija skedata nhar it-tlieta li ġej. Dakinhar imiss li jivvutaw l-assistenti kummissjonarji l-oħra, inkluż dawk magħżula bħala riserva u l-Pulizija. Dawn se jivvutaw fil-kumpless tal-voti fin-Naxxar u fil-farm sperimentali fix-Xewkija Għawdex. Jumejn wara nhar il-ħamis 6 ta' Ġunju se jivvutaw il-votanti rikoverati fl-Isptar Mater Dei, fl-Isptar Karen Grek, fl-Isptar Monte Carmeli u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Sa dan it-tant il-ġbir ta' dokumenti għal votazzjoni mill-lokalitajiet jintemm għada il-ħadd f'nofsinhar. Il-voti jinġabru mill-ases tal-Pulizija jew mill-Uffiċċju tal-Kunsill Lokali. Bejn nhar it-tlieta u nofs il-lejl tal-ħamis il-voti jkunu jistgħu jinġabru biss miċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar u mill-Uffiċċju Elettorali fir-Raba ta' Għawdex. Il-Kummissjoni Elettorali tafsa li kull votant għandu jkun żgur li jkollu d-dokument għall-votazzjoni għax mingħajru ħadd ma jkun jista' jivvota.